Tfajliet ta' 13 sena f'Malta għandhom l-ogħla rata ta' użu problematiku tal-midja soċjali fl-Ewropa. Skont riċerka li saret riċentament, 83% ta' dawk it-tfajliet qalu li jużaw il-midja soċjali b'mod li jista' jwassal għal dipendenza li hija r-rata l-aktar għolja wara dik tar-Rumanija. L-istudju li sar mill-Bank HSBC fl-2022 analizza l-imġiba ta' aktar minn 300,000 tifel u tifla madwar 45 pajjiż u wera kif din il-problema kibret b'mod sinifikanti wara l-pandemija. Bosta tfal, speċjalment it-tfajliet, irrikorrew għal aktar ħin online bħala mod kif jgħaddu l-ħin u jħossuhom konnessi, imma dan wassal għal effetti negattivi fuq is-saħħa mentali tagħhom. Is-sitwazzjoni f'Malta tinsab fost l-ar bi professjonisti fis-saħħa jitkellmu dwar kif użu kontinwu tal-midja soċjali qed iwassal għal tnaqqis fil-benesseri mentali fost it-tfal u l-adolescenti. Esperti qed iwissu li dan l-użu mhux kontrollat jista' jikkawża iżolament soċjali, ansjetà u diffikultajiet tarqat. Fil-waqt li l-logħob online huwa aktar komuni fost is-subien, it-tfajliet huma l-aktar vulnerabbli għal problemi assoċjati mal-midja soċjali. Bir-riżultat tal-istudju juru li din id-dipendenza qed tiżdied brata allarmanti. Intant Hans Klug, direttur tar-Reġjun Ewropew tal-World Health Organization, saħaq fuq l-importanza tal-edukazzjoni diġitali biex titnaqqas il-problema u biex dil-ġenituri u l-allima jkunu mamra bodod biex jgħinu li t-tfal jagħmlu użu aktar responsabbli tal-midja soċjali.